L-eks deputat tal-Partit Nazzjonalista Manuel Borda innota il-mod kif il-Partit Nazzjonalista mexxa il-proċess fil-konfront ta' Jean-Pierre De Bono, l-Assistent Segretarju Ġenerali li kien involut f'każ fejn il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista sabet il-falsifikar ta' dokumenti. Jinnota kif wara laqgħa tal-Kunsill Amministrattiv ma ġara xejn għalkemm l-uffiċjal li fl-artiklu ma semmihx bismu instab ħati. Possibilment għax il-kap il-ġdid argumenta favorih għal Manuel Borda fl-artiklu tiegħu. Sostna li il-fatt li ma saritx investigazzjoni ifisser li hemm dubju dwar il-leġitimità tal-kap il-ġdid. Il-partit mhux ikun trasparenti fit-tmexxija tal-problemi interni tiegħu għal Borda li indika favoritizmu għal dan l-akkolt ta' Adrian Delija propju għax ħadimlu biex isir kap. Borda tenna li la darba kien hemm il-każ ta' dawn il-firem, il-kwistjoni ma kellix titwarrab fil-ġemp bi prezz għal kandidati oħra. Hawn il-leġitimità tar-rebbieħ saret dubjuża, iddikjara b'mod ċar l-eks deputat u veteran tal-Partit Nazzjonalista Borda. Dawn kienu 2 minn 5 żbalji li jsemmi l-ekonomista Borda. L-oħrajn huma li meta kienu sottomessi in-nomini għat-tmexxija ma kien hemm ebda kriterja stabbilita. Żballi ieħor u dak li l-istrutturi tal-Partit Nazzjonalista ma kinux kapaċi jinvestigaw allegazzjonijiet serji fil-konfront ta' wieħed mill-kandidati prospettivi. Borda fetaħ fuq dan l-argument u kif anke l-Kumitat Etiku kien batut fir-reazzjoni tiegħu. Saħansitra il-kap li kien qed itemm il-kariga qal li bl-allegazzjonijiet hekk ma kienx jikkontesta u allura Borda jinnota kemm kien dajjef il-Partit Nazzjonalista. Żied jgħid li jekk xejn kellu jitlaqqa Kunsill Ġenerali fejn il-konklużjonijiet tar-rapport ikunu komunikati.